Diversi ministri qed jużaw riżorsi pubbliċi biex jiġġeneraw materjal għal paġni personali tagħhom fuq il-medja soċjali. Hekk sostna l-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler fejn saħaq li dan huwa abbuż għax qed jintużaw it-taxxi taċ-ċittadin Malti għal anijiet ta' propaganda biex jollu l-profil personali u politiku tagħhom. Il-ment imwettaq mill-kap tal-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Avin Malta, Chris Pereġin, wassal biex George Hisler wettaq investigazzjoni li xeħtet aktar dawl fuq kif qed jintużaw it-taxxi tal-poplu. Minn dan ir-rapport ħareġ li l-Ministri Edward Cicluna, Aron Farrugia, Ian Borg u Silvio Xkembri kissru l-kodiċi tal-etika meta użaw fondi pubbliċi għal fini personali. Mill-investigazzjoni li twettqet ħareġ fid-der li dawn il-ministri ippubblikaw direttament produzzjonijiet ministerjali fuq il-paġna ta' Facebook tagħhom mingħajr ma wrew id-differenza bejn il-pożizzjoni pubblika u dik personali. George Hisler innota li meta bagħat il-mistoqsijiet lil dawn il-ministri magħżula bħala kampjun minn 5, Ian Borg u Silvio Xkembri lanqas biss indenjaw ruhom jispjegaw l-aġir tagħhom. U saħaq li dan l-aġir kien diġà ġie nnotat u rrappurtat minn dak li issa u l-eks Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi, fejn Mizzi kien ixandar direttament fuq il-paġna personali tiegħu produzzjonijiet relatati mal-Ministeru. L-atteġġament ta' uħud anke taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela jidher li ma nbidlitx wisq. Dan l-aġir fuq Facebook minn nies li jmexxu l-pajjiż ġie deskritt minn George Hisler bħala inkwiet serju għal ksur tal-etika. Il-Kummissarju konkluda li Ministru m'għandux juża riżorsi pubbliċi biex jamministra l-paġna personali tiegħu fuq Facebook jew jipproduċi kontenut għalih, anke jekk dan il-kontenut ikun marbut ma' dmirijiet uffiċjali tal-Ministru.